sempliċi, biss naħseb li qed ikun ukoll effettiv ma' ħafna Maltin u Għawġi. Mela, l-ewwel mistoqsija kemm huwa importanti illi aħna nosservaw lil nafusna. Ħara, anke inti issir verkaj. L-ewwel ħaġa li jgħidulek li f'każ ta' accident għal ħares qatt qabel ma tlibes il-maskla li tfal tiegħek jew li xi ħadd ieħor ilbisha inti. Mela kollox jitlaq minnek innifsek. Ejja ngħidu għalhekk illi inti l-aħħar tad-dinja b'mod uffiċjali min jaf meta ħajkun ħadd ma jaf. Però l-aħħar tad-dinja għalik hija meta tmut inti. Dik diġà turik kemm inti il-qofol ta' ħajtek u ta' ħajtek biss. Jiġifieri ħadd ieħor tista' inti anke meta tiġi nies taffettwah u taffettwah ħażin. Però biżmien anke jidrajk nistgħu ngħidu hekk mingħajrek. Però inti illi inti ħlejqa tajjeb, once illi inti mitt, il-ħajja tiegħek spiċċat. Allura ħafna nies x'jagħmlu bħal jagħmlu l-kontra normalment. Illi jagħtu ħajjithom lil ħadd ieħor u minkejja kollox jgħidu ħajja wkoll tajjeb li titħobbu tgħin lil ħadd ieħor. Però fl-istess ħin tajjeb jinsew lilhom infushom. Allura li jiġri huwa illi awtomatikament anke dak li kemm jistgħu jagħtu lil ħadd ieħor jew xi ħajjagħtu lil ħadd ieħor ħajolqos u mhux se jkun biżżejjed għas kemm jixtiequ huma. Mela inti l-ewwel qabel kollox responsabbli li x'tagħmel inti minn kif tħossok inti għax permezz hekk imbagħad tista' jibqa' tifrex. Ma jekk le. Mattias, biex aħna ġa nixtaqt il-kors li nibdew għandu wkoll waqt trasmissjoni, l-ewwel qed infakkarkom illi min jixtieq jintervjeni jistaqsi d-domandi tiegħu ma' ġenbin għandi persuna li jista' jgħidhom ħafna anke wkoll il-mod ta' kif intom qegħdin tgħixu l-ħajja tagħkom fil-massis. Sens li kulħadd għandu bżonn il-ħin tiegħu. U naħseb li Mattias anke wkoll ta' jkun nistidja diversi programmi jagħmel insistenza kemm huwa bżonn u meħtieġ kif għandu kemm qed ngħid issa illi aħna stess nosservaw lilna nfusna. Dan li nagħmlu, dan li ngħidu f'dak illi wkoll li aħna nikkonsmaw bħala ikel, ħafna huma dawn illi forsi ma jikkonsidrawx illi kultant ma jħossuhomx tajjeb minħabba dawn il-fatturi. Mod partikolari l-ikel u wisq iżjed ukoll anke il-ħin tal-irqad. U tant issib nies li jgħidulek jien niddejjaq norbot jew inkella qisu ħatibu xi ħaġa ta' xi ħadd meta inti tkun qed tistrieħ. Jew inkella wkoll marmutin wisq bil-għandhomx. Ħafna drabi nisimgħek titkellem fuq dan it-tip ta' twemmi. Għax huwa kollox il-inkjat illi sabu ċar kristall illi anke inti l-kwalità tal-raqda għaliex qed ngħidlek il-kwalità aktar mill-littu. Mela hemm min illi ma' ħames sigħat l-għala jħossu vera tajjeb. Hemm min ikollu bżonn jorqod 7-8 forsi anke 9 sigħat. Ġifieri mhux kulħadd l-istess. U dik ġejja normalment mill-ġenetika. Inti qisek ġismek kif inhu magħmul, jekk nistgħu ngħidu hekk illi għandu bżonn jistrieħ. Iktar ma nikbru b'regola ġenerali inqas għandna bżonn norqdu. Inqas ma jiftix noqgħdu sigħat kull biżejjed. Però qisu normalment meta naqbżu ċertu età, qisu kien 5 sigħat 6 sigħat diġà ġismek jurik li jkunu biżejjed. Imma ejja ngħidu persuna għandha bżonn torqod 8 sigħat u qed torqod 5 kar. L-għada dak li inti tista' tagħmel u kif inti ħadħossok ħajkun differenti ħafna milli jkun sew fl-ma sens. Mela, sabu illi l-għada iktar ħajaqdek ġuf. Number 1. It-tieni waħda inqas jkollok forza biex inti tiċċaqla. Allura jkun ħejġi akkumula. Allura, eżattament, u apparti minn hekk, anke forsi dak li għandek diġà akkumulat ma tantx qed tużah għax terġa' inti qed tiekol iktar milli għandek bżonn. U peress li ġismek ikun għajjien, moħħok ħejda dik is-sinjali biex tistrieħ fejn tista' tażel is-siġġu fuq ma toqgħod bil-wieqfa pereżempju. U dawn in-naqriet iż-żgħar illi dik il-ġurnata ara kif bidlu wielek. Dan biex iġib eżempju lin-nies, ma nafx għax mortu pereżempju l-baħar u wara jekk inti toqgħod ħafna jew ħafna bix-xemx. Ġismek ħajbatek biex tistrieħ biex toqgħod il-xemx biex tintena. Issa dik immaġina illi inti qed tagħmilha ta' kuljum. Għax m'intix toqgħod biżżejjed, mod frekwenti. Ara kemm inti ħaġġemma iktar xaħam milli għandek għax kif qed ngħidu wkoll bħala konsegwenza inti ħadd ikun aktar meta ma torqodx biżżejjed. Però jekk xejn anke l-kwalità ta' ħajtek kif inti tħossok. Jekk inti mhux mistrieħ tajjeb l-għada kemm tista' tkun pożittiv fuq il-ġurnata tiegħek. Għaliex kultant għandna tajjeb jkollna regola fis-sens. Jiena qegħdin id-dar, forsi il-ħadd u ġinaq li ministriju. Għamli l-atleta qabel id-10 lejla jien ma mhux bis-solda. Tajjeb li dak li jkun jgħid isma' jekk għandi atlit norqod sieħa norqod pereżempju ma nistrieħ. Mela ara, dawk li jgħidulhom power laps,
Daw xi jkun, mela di ma tkunx raqda ta' filgħaxija, tkun raqda sjesta qasira wara nofsinhar. Sabu li anke 20 minuta illi sempliċement jiena nagħmlu ngħidlek anke titfajdejk fuq mejda kard. U stara naqra jnejk, isu sama titlaq jekk nistgħu ngħidu hekk. Dik sabu naqqas manseta. Ħatejnek tkun fil produttiv wara, ħatejnek biex anke forsi jekk inti kont tajjin biex terġa' tieħu saħtek lura, mhux qed ngħidu hekk biex da jirreplacja ir-raqta bil-lejta. Però jekk inti matul il-lejl jien naf minn għandu tfal żgħar ħafna, jew min jaħdem xi ftit u għadu forsi l-orar lunch ta' ġismu għadu mħawwad, dik li torqod sempliċement 20 minuta, sabu li kapaċi tibdillek l-andament tal-bqija tal-ġurnata. Ġifieri, hemm li kollok regoli, però regoli l-aħjar kard isiru meta torqod ir-raqda l-propja. Allura sabu, illi jekk inti tajt isma' jiena strikt miegħi nifsi illi fl-10 nofs norqod. Mela fl-10 nofs norqod. U jiena strikt miegħi nifsi illi fis-sitta inqum. Mela malli naqlar fis-sitta, mhux noqgħod ngħidu wara ma nagħmel kwarta nofsi oħra. Għax ġismek inkella m'intix ħadd tipprogramma sewwa. Sabu li l-aħjar enerġija li jekk inti qomt dik number one u li torqod dejjem fl-istess ħin. Dik hija nixtieq niżvolġiha iżjed għaliex ħafna huma dawk li m'għandhomx regoli biex jorqdu biex jqumu, forsi jagħmlu l-ħin tagħhom imma m'għandhomx pattern. U naħseb li s-cycle illum il-ġurnata għandu wkoll ikoll daqsxejn fuq Google u ċertu siti jistgħu wkoll jgħinu min provhom jgħidlek li jbidlulu ħajtu minn lejl għan-nar. Istanta u allura tajjeb li nisvolġu anke wkoll aktar konsiċċa. Però ħanibdew nibdu telefonati bħalma tafu dan huwa l-fenolimu tal-programm tagħna jkollna ħafna telefonati u allura nibdu gost nisimgħu minn baxxu l-volum ta' televiżjoni. Hello? Hello? Hello, protestari quasi kuljum nipprova nsenter regolo xaġa interessanti li taskartanija. Issa tisma' il-kar kemm hu ġuni pozittiv ħafna, u biex nisegwi anke fuq Facebook u hekk. Tajjeb li ngħidu li nisabu live fuq il-Facebook ukoll għal Għandi domandi xogħol. Jiena biex ma nċibda ħafna. U issa sejtingu il-kubra. Għal-ġistaħta l-program ta' tala mit-kuraċ u mort tal-kubra. Issa jien li nexxilu, għana li nexxilu, noħlob 22 kilos. Kemm kont mela? Kont 80 u s-saqeda xie 60 xaħġa. So 83 u għada xie 62. Edha tajba bħala qisa bħala. Fada li su kol kilo. Issa il-tanka kif edha tajba tamma su kol kilo soħra. Il-problema tija hija li minħabba dawn il-sinjori tal-ansietà għandi ċans kif forsi xi ftit weight intella. Forsi tista' tigwidani tgħidli forsi x'nista' nagħmel jekk jogħġbok. U nirringrazzjakom ħafna ta' il-problema. Grazzi. Xi ħaġa tajba mhix ċaċċa. Semmi li fuq 20 kilo li huma rbsin ħafna. Però nixtieq forsi anke wkoll nitkellmu daqsxejn fuq dawn il-tip ta' pinnoli li llum jintużaw għall-ansjetà u anke wkoll għall-kura fis-saħħa mentali. L-ewwel qed huwa importanti m'għandhom qatt neħħu pinnoli jekk ma jkunux fuq la doppja xejn. Jiġifieri anke meta hemm il-problema, l-ewwel inti hu parik tat-tabib tiegħek. Qabel ma tajt isma' jiena din għax pereżempju qed neffahmi ħanaqtaħħa kif qed tajt ħafna inti ħadd titkellem miegħu fuq forsi replacement. Tajt isma' possibbli dot hemm xi replacement jista' jgħidlek doris pereżempju li għalissa għandi bżonn nobbi toqgħod fuqha. Ħajjasal żmien li naqsuha jew nimtuha jew naqtawha. Jew jista' jkun li jgħidlek isma' dik hemm bżonn tidrawha għax għandi bżonn għandi qalbija ta' ħajtek. tibtejx biha huma tittaddak għal biha u segwi programmi kif jissuġġerixxu għal Jalla ġikazzi grazzi li qed tgħidilhom hekk. Però it-tajba qiegħda hawnhekk illi dawn il-pilloli normalment kar ma jkunux il-kaġun li aħna neħxinu f'liema sens ħalli dak li jkun jifhimni. Għax meta inti teħxin, meta normalment iżżid ix-xaħa. Aħna qed nitkellmu fuq meta dawn it-tip ta' pilloli normalment inefħuna. Jiġifieri illi jżommulna aktar ġisem, iktar ilma fil-ġisem. Allura dak l-ilma u xinu jista' jitlaq iktar malajr biżmien milli ħajtlaq ix-xaħa u għamlu. Allura x'l-aħjar affarijiet li nagħmlu sabu? Nagħmlu għandna naċċettaw illi iva b'dawk il-binnu li jiena dak ċertu ilma żdidli. Però mhijiex l-aħħar tad-dinja għax hemm affarijiet nista' nagħmel.
nista' nikkumpensa bil number one nonqos mix-xaħam. Mela jekk jiena qed nagħmel pjan ta' exercise regolari u intensiv, naf li ċerti l-ħam nistgħu xi ftit. U anke pjan ta' ikel li jotta lija, mela jien nista' nattakka mix-xaħam żejjed li għandi. Ironikament, il-ħabib tagħna l-ilma. Iktar ma tixrob ilma, iktar inti qed neħi ilma illi m'għandekx bżonn. Ħafna nies jibżgħu le jiena għandi pereżempju tliet tazzi u biżżejjed għax inkella għal fuq jew minn fuq. Jista' jkun illi fil-bidu iva issir, speċjalment min ikun indorri ma tantx jixrob ilma, number one, u number two familja naf anke min jibdel l-ilma. Mela hemm min pereżempju dawn huma l-ftit ta' però tajjeb isemmuha illi jibdel minn ilma stilla l-ilma sparkling. U għal-bidu tħoltu ċertu reazzjoni ta' nefqa. Sparkling vera. Mhux il-każ, huwa ilma bil-gas, tajjeb, fil-fatt anke naqraw il-lejl nista' wara. Mela hemm min pereżempju ibgħat dik li jgħidula IBS, Irritable Bowel Syndrome, jiġifieri jkun hemm ċertu ikel jew ċertu drinks li jirritaw is-sistema tiegħek. Tajjeb, f'dawk il-każijiet anke kif ikun iktar ikel ħelti fid-dinja ukoll. Anke eżattament, jiġifieri jekk ġismek qed jurik li inti ma li qed tintefaħ, tħossu qisek imbenġla. U għalhekk internet nosservu Ekku, għaliex dak li kell li forsi waħelti, mhux bil-fors lilek jaqbel miegħek. Dan hemm min pereżempju jgħid jiena nista' nieħu kannestru ħalib ma jiġri xejn. Marfa jew iċċer. Jew qed jiena, jekk no cappuccino daqshekk jisnixru xi kaxxa vera. Għax mhux kull bniedem jaqbel miegħu l-istess ħaġa, minkejja li forsi ma tkunx xi ħaġa perikoluża għas-saħħa. Mela, ħanibdu aktar telefonati għandna ħafna mistoqsijiet għandna xejn sa' darba fil-programm tiegħi żgur sa kull aħħar għaliex naħseb li għandha tkun sessjoni oħra interessanti fil-programm ħana. Baxx il-volum ta' televiżjoni. Hello? Hello? Inselli. Jikelma għal-serti. Qed jisimgħek, jgħidilna. Għanajbek, jina inqas ħafna ftat għax kompa niflax bil-preġur. U ġiturija biex nispjega l-fajn għandu l-matis Matteo, emmek, ibda ħafna n-kemmex, emx nista' nagħmel li. Ok, nirringrazzja. Din hija Thank you, nisbagħu fuq television, thank you. din hija diffikultà ta' uħud. Meta forsi ma nosservawx linja gwida ta' dieta. Meta ngħidu l-kelma dieta u xi għamel forsi nispjegaw l-kelma Mattea, meta ngħidu l-kelma dieta ma tfissirx li inti tkun biċċa. Bniedem ma jgħix biċċa. Kemm studji jgħidu li persuna tisteddu aktar minn 24 siegħa skorru u tisew illi ma tibgħodx ma' teoriji differenti. U forsi Mattea jaqbel jew imma. Importanti ħafna nissegwu dieti speċjalisti minn nies professjonali. Ħallukom mill-internet, ħallukom mill-Google, ħallukom mill-Facebook, sibu nies illum il-ġurnata għandna nies f'pajjiżna li jistgħu jikkwidaw b'mod ġenwin. Għaliex mbagħad jista' jiġri dan il-mod. Però naħseb nissigura b'xi mod jew ieħor nistgħu ngħidulha wkoll proset tal-li forsi naħseb jistagħha. Però tajjeb li issa nisimgħu wkoll Mattea Tajjeb ħafna mela għala. Illi inti tneħħi ċertu pis, jekk speċjalment qed jiġu il-cocktail, l-eqisi u anke d-dar fost l-oħrajn, tajjeb anke l-ispallejn, diġà huwa pass tajjeb ħafna. Issa, meta aħna nibdew nużaw il-kelma nintendlu, jew minn jgħidlek ġej qisni borsa, tipikament li jkun ġara huwa illi apparti x-xaħam u xi ftit tal-ilma inti anke il-famuż muscle. Illi dan Karl isu l-għodda prinċipali illi bieħ għattul ta' żmien ħatibqa' taħraq ix-xaħam. U jiena ħobb nispjegalek illi ejja ngħidu li bħalissa qegħdin fuq żursi għajna tikar. Jekk pereżempju inti ħaditla fuq jien ħanniżel l-isfel. U bil-kontra. Il-xaħam u l-masil jaħdmu eżatt l-istess. Meta nollu il-masil ħannaqsu x-xaħam. Min fost l-oħrajn jolli x-xaħam, wara kemm tajjeb id-direttur, kemm hu effiċjenti, min għandu livell ta' xaħam għoli, tipikament waħda mill ħafna issues li jkun hemm kardi tkun il-livell ta' masil ikun baxx. Għalax iridu nagħmlu? Idu nibdew nisbilanċjaw dak il-miżin dik iż-żurżija. Tal-imma li aħna nżidu t-toni ħalli anke dak ix-xaħam ikompli nieżel. Issa, mela semmek bilna, issa s-sinjor li qed tisma' tgħidli ma x'solvejt li daqshekk, u nista' nifhimha. Is-soluzzjoni ħad tkun hawnhekk illi nibdew inħadmu ġisimna kollu però, ma sax qogħdu ngħidu isma' jien għandi xaħam aw taħt ma ħoqgħod nagħmel ħafna exercises għal taħtiki. Mhuwiex il-każ. Inti li tħaddem ġismek kollu
Għax il-ġisem tantu bravu li ħajkrea bilanċ. Mhux u nnifsu. Mela jekk pereżempju inti qed ħaddimlu jdejk biss, ħajkun hemm ċertu barrier, ċertu limitu ta' kemm ġismek jista' jifforma l-idejk. Għax jekk inti għal-mod tal-kelma qiegħed tinsa saqajk għal-mod tal-kelma, ġismek se jgħid di l-persuna jekk toqgħod ħaddmilha jekk toqgħod ħaddem ilha biss. Jiena mhux se nħalliha tiżviluppa minn saqajja, allura biex ma jkunx hemm żbilanċ. X'se nagħmel? Mhux se nħalliha tiżviluppa ħafna mill-idea, peress li minn saqajja mhux qed tħaddimni. Allura x'tagħmel? Dak l-effert li qed tagħmel fuq idejk bil-kemm ħajkun qiegħed jidher. Allura inti x'aħjar li tagħmel? Tħaddem ġismek kollu. Ħalli qisek il-moħħok tassigurah, il-ġismek tassigurah, li jisma' kull muscle li qed jaħdem, Kull muscle qed nagħti importanza. u kull muscle qed nagħti importanza. Kellha nkun ċertu ristika dik li jgħidu muscle imbalance. Il-fiżjoterapisti jitkellmu ħafna fuq għadi kemm tikkawża uġigħ lin-nies illi jkun hemm muscles li huma użati ħafna iktar minn oħrajn. Allura xorta avolja ġisem jkrealek ċertu limitu, inti xorta tista' anke tikkawża uġigħ. Naħseb li dan punti li qed jgħid biex l-ewwel darba l-fiżjoterapista tagħna, Mr. Zammis, il-rheumatologist, il-professur Andrew Borch, l-orthopedic surgeon, Mr. Bernard, kien id-darba jesiġu fuq is-saħħa tal-muskolu. Illa li ħafna drabi anke wkoll qabel jew wara intervent illum il-ġurnata li nippreparaw il-pazjent biex jagħmel ċertu eżerċizzju ħalli l-muskolu ta' tagħmel replacement pereżempju jkollu ċertu saħħa. Għaliex għax il-muscle huwa importanti biex kollu s-saħħa dik il-parti partikolari biex imbagħad jaqgħad il-legamenti, tissues u ovvjament ikollu support lil-għadha u anke ukoll il-nervituri. U allura dak li qed jgħid Matteo issa li meta titkellmu suġġetti varjati differenti jagħmel sens ħafna li apparti li nagħmlu id-dieta u sewi li wieħed jgħod attenċir u forsi għandu persuni li jgwidaw bħala nutritionist mill-banda l-oħra tajjeb li persuna jsibu wkoll linja gwida ta' kif għandu jagħmel xi tip ta' eżerċizzju. Ma jfissirx li taqta' nifsek, ma jfissirx li inti issir goffa għarqan xogħol ma tiflax u battub tal-aħam u l-għadha ma tmux u bidata ma tmux u biex tilkubra illum hawn persuni li jistgħu jgħidu u jikkwidaw skont il-qis u l-pożizzjoni. Mela s-sinjura ngħidulha tajjeb li tfittex linja gwida ħalli tagħmel ukoll l-eżerċizzji. Kemm għandek bżonn u kemm telefonata ora. Hello. Hello. Hello, that's Dr. Charlie. We get to the Nicola. And I get to the Nicola. I can ask you. It's oh, Mario Sanera, biex nara x'nittara mill-lubli. Jekk kellha tiġi li nagħmel kastinju. Jossa jgħallu Jekk qed jismani għajli żgur bomba mhux ma sa jgħalli. Is-sinjura bis-senti x'anke qawwila xi xi li mod partikolari ħafna l-ġiel. So għandna l-attajja jekk immurru li persuna li ma nitlenjax, persuna bla moviment, sfortunatament, forsi nċalla, ħfiri ma dan nċalla, tala ma kurenti. Mela, għara, diħan il-linkja f'dik, anka mal-kunċett tal-muscle li semmi t-sinjura ta' qabel. Mela, il-ġisem jaħdem b'mod pjuttost sempliċi. Kumpless ħafna, pero jimistaw nispjegaw b'mod sempliċi, pjuttost huwa eżempju naħseb faċli għal ħanġi. Illi meta persuna tkun barra minn fuqha bla xogħol, itajt isma' x'inhu l-portajiet tiegħek. Dar għandi bżonna. Grandi, karozza għandi bżonna. Però dak il-garaġġ, il-karozza naffordem ħalliha barra. Mhux ħajjiġri xi ħaġa fatali għax il-karozza ma tkunx fil-garaġġ. Mela la jien għandi bżonn il-flus, ħabbet fil-garaġġ. Ġisimna jagħmel eżatt l-istess bil-muscle. Li ħaddem il-qalb għandu bżonn, li ħaddem is-sistema tan-nifs għandu bżonn. Però il-muscles, it-toning, m'għandux bżonnhom. Mingħajrhom joqgħod. Allura x'jiġri? Il-paħħi ħorrajt ħajħa, ġisimna li jkun dakkar taħdi jibqa' ħaj u li jipproduċi. Daqshekk. Jiġifieri aħna li kellnaw falli li jaraw f'sistema salvaġġa kemm hi. Aħna bħala umani, bħala annimali l-oħrajn qegħdin biex ngħixu u biex nerġgħu nirriproduċu. Dik hija s-sistema kollha. Mela jekk ġismek qed jagħmel xogħlu, m'għandux bżonn dak it-toning sejjed.
tagħmilx biżejjed, imma ġal karozza tiegħek, qed tmur it-tieqa 40 euro petrol kaj. Imbagħad inti jekk tgħidilha għal 20 euro, il-karozza x'tagħmel timillek nofs it-tank. Però aħna u l-karozzi xi ftit differenti. It-tank tagħna ma jgħidx u iwa għandi pereżempju nofs it-tank mimli mela mal-erba' norqod. Le, inti tibqa' persistent għaddej, allura x'jagħmel? Jibqa' għaddej normali jekk nistgħu ngħidu hekk, però ħafna inqas power. Allura ħadkun għajjien, ħadkun deboli, ħajħlislek mit-toning, ħalli inti ma jkollokx bżonn li toqgħod titma' dak it-toning ukoll, imma sempliċiment titma' lil qalbek u n-nifs, tajjeb, allura kif qed nitkellmu. Ħaġa ġiet l-oħra. Ejja, nibdew nifurma siltom, ġurnata wara l-oħra li jsiru dawn l-iżbalji, ir-riżultati tkun ħafna pappieħ, dwejja, forsi anke terz ta' xahar, min jgħidlek pereżempju jibda jkolli anke li frejja terz l-għaxli, dawn huma kollha normalment sintomi, mhux bil-forsa, però il-persuna hija ħenti medically jekk għamlet testijiet u ma sabitx li hemm problemi, tipikli jkunu raġuni ta' nuqqas ta' ikel u nuqqas regolari. Sintendi l-alkohol, il-birra, junk food, jinnaf kwantitajiet ta' host, ħafna oħrajn. Il-birra, dawn ma kollha huma kawżi tagħna l-irġiel ta' ċertu età, ta' uħud minn l-irġiel għax inkellem għaliex niġġeneralizza, illi jista' jakkomolaw dawn it-tip ta' fets, b'mod partikolari f'partijiet illi normalment jikru fl-irġiel. Jisu kulħadd kraj għandu l-capital city. Mela, fi gwerra, per eżempju, l-aħħar li taqa' hija l-belt kapitali. Għax hemmhekk il-gvern tal-pajjiż ikollu, per eżempju, parlament ikollu, allura kif l-armata tinġema' hemmhekk tipproteġi hemmhekk. Aħna bħala irġiel normalment, hemmhekk jisu l-capital city tax-xaħam tagħna, illi huwa żgħar. Allura meta inti qed tonqos, ħatar il-nieżel minn kull imkien, però l-aħħar illi tara illi niżlet sinifikantament, skużajt il-kelma mal-ħina jekk skużawni, hija iż-żaq l-aħħar li ħadejt il-laħwa kemm niżlet. Fimta kif għala n-nisa ilma xejn tal-komplessi. Hemm min jgħidlek jiena l-patata, jiena l-bass, jiena l-ħibs, jiena l-kuxtejja. Kulħadd qisu jkollu l-belt kapitali tiegħu. Aħna l-irġiel normalment hija żaq. U hawnhekk nixtieq nagħti pariri l-aħħar sinjor li xemplet, illi biex nattakkaw l-żaq speċifikament. Bħal kollox importanti li ħadmu ġisimna kollha u niklu sew. Imma jekk ir-raġel ħajbda minn dawn il-punti sempliċi li ġa ħajra progress kbir. Number 1 ħajjaqta il-sokkor. Iżda jista' jkun bħal droga kar. Illi inti xi ħaġa li dejjem trid minna x'intik ċertu kimika f'moħħok illi ġielek tħossok aħjar, illi ġielek tħossok li terġa' tmur għaliha u għaliha u għaliha. Imma jekk ħanejdu isma' stopp għal dak il-sokkor, il-sokkor jista' jiġi jew uffiċjalment tara bajnejk bil-sokkor li sit fil-kafè, però jista' jkun jiġi direttament minn xi cocktail. Jista' jkun jiġi pereżempju minn xi ikel li inti mingħajr ma fil-sokkor xejn. Ngħidu aħna l-mod tal-kelma hemm riċetti